F'kitba ta' opinjoni fuq il-Gazzetta Malta Today Mart il-Prim Ministru Lidja Bela tennit li dan huwa budget mill-qalb. Hija qalet li l-budget li ġie approvat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea mhuwiex biss pjan finanzjarju iżda turija ta' sapport lejn dawk l-aktar vulnerabbli. Semmit fost l-oħrajn li laqdiet volontari se jirċievu tax credit ta' 500 euro u l-fondi u l-programmi ta' ħarsien għall-annimali żdiedu b'aktar minn 8 miljun euro. Lidja Bela tennit li miżura mill-qalb hija dik għall-omijiet kollha li jirċievu kreditu fil-pensjoni tagħhom għaż-żmien meta weldu u ma kinux xogħol, irrimarkat dwar iż-żieda fl-allokazzjoni għal dawk li jgħinu l-persuni b'żabilità u l-assistenza soċjali waqt programmi ta' riabilitazzjoni. Dr. Bela semmiet l-impenn tal-Gvern favur aktar spazji ħodor hekk kif l-allokazzjoni finanzjarja għal proġetti ta' spazji ħodor aktar milli irdupjat. F'dan artiklu semmit ukoll li dan il-budget kompla is-saħħa s-sigurtà waqt li tindirizza il-vjolenza domestika. Dawn l-inizjattivi u aktar jiffurmaw il-bażi ta' budget mill-qalb bl-għajxin tal-Maltin u l-Awċin huwa priorità. Dan huwa budget uman iddedikat lejn kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, temmet tajt Dr. Lidja Bela fl-artiklu ta' opinjoni tagħha.